Każ wieħed ġdid ta' COVID-19 kien rapportat fl-aħħar 24 siegħa. Fl-istess ħin ma kienx hemm każi ta' persuni li fiequ, għaldaqstant in-numru ta' każi attivi tela għal 25. Dawn in-numri ġodda kienu konfermati f'komunikat fuq il-paġna soċjali tal-Ministeru tas-Saħħa bid-dettalji ta' kull każ ġdid jibqgħu ma jingħatawx. Il-każ wieħed pożittiv instab fost 507 swab test, tnaqqis sostanzjali minn numru ta' testijiet li kienu qed isiru fl-aħħar jiem hekk kif qed jidher li l-konkurrenza mill-pubbliku qed tonqos. Għalkemm b'numri żgħar dan huwa t-tieni jum li fih il-każi attivi ma baqgħux jonqsu iżda żdiedu. B'kollox hekk kif il-pajjiż daħal fl-14 il-ġimgħa mill-bidu tal-imxija tal-coronavirus Malta, in-numru ta' każi li kellna s'issa tela għal 632. 9 persuni sfortunatament tilfu ħajjithom fil-waqt li 596 persuna fiequ mill-virus. Mhux magħruf kemm tfadal nies li qed jingħataw kura fl-isptarijiet minħabba din il-marda.